F'analizi li titħol fil fond dwar kif l-iskandlu Katar waw u kol-rizultat tal-kultura ta' impunità fil-Parlament Ewropew, li ju Observer innota kif ma taħaret kollox fil-beraħ, Roberta Metzola qalet li l-Parlament Ewropew k'nilu jikollaborama mal autoritajiet belġani. Għawn għalu li għalura tqum il-mistoqsija għaliex mezzo la zamet l-vici president Eva Kajli pal l mibawta taħħa għal-vant nofsani. Dan dejjem jgħdini din il-kollaborazzjoni kienet teżisti kif fil-fat għalet Metzola. Għaliex li ju observer fakkar u kol kif il-Prem-ministru tal-Belġu Alexander De Cru għalli l-autoritajiet tal-Belġu għamlu dak li l-Parlament Ewropew falla li għamel. Fl-analizi tal-ġurnalisti tal-EU Observer li daħlet fil-fond ta' diversi bidliet li l-Parlament irrifjuta li għamel, intqal tont minn uħati ta' din il-kultura ta' impunita. Propju dak il komitat ta' tmexxija li fl-ħar snin kienu fieħ kemmet t kif kif David Kaza. Fi ċentru ta' din l impunita emil il-Buro, jikkompla observer li nota kif dan jitmesċa mill president tal parlament Ewropew. F'dan il buro jemmu ukoll dawk li jisseħu kwessuri u l minnhom minn kien il-Membru Parlamentari Ewropew tal-Partit Nazjonalista David Kaza. Maħom jemmu ukoll 14 il-Vici President tal-Parlament Ewropew. Hemm pozizjon miftuħa l kull tip ta' reformi mill mexxija tal-Kamra li jiltaqaw bħala l buro komplajenat minn dan il-ġurnal espert fuq temi Ewropej fil-wat li ta' diversi eżempji. it tal-Parlament Ewropew sena ilu u kamila ma kien iġbot mill kontroversja san sitra la taħas bieċa kundannat minn Transparency International. Riċenti dan il-grupp li huwa parti minn Movement Globali kontra l-korruzzjoni appella mill ġdid biex il-ħatra ta' Taljan Alessandro Kjoketti pala Segretarju Ġenerali l-ġdid tal-Parlament tiġi revokata. Dan kien il-mażul ta' mezzola fi proċess xejn trasparenti u din id-darba jiridu jitla fid dawl tal-fat li jirriżulta li aktar kmini din is-sena kellu mill Inqas zewċ laqat ma l tal-Qatar. L-eks vice-president tal-Parlament Ewropew, allegatament involuta fil-Qatar Gate, votat kontra l-linja tal-partitta biex taqdir il mezzola fuq dan kjoketti.